Halleluja! Nilqawkom eżizaħwa Maltin u għawċi madwar Malta u għawdex għal sezzjoni l-lejla interessanti u li tista tapplika fil-ħajja tiegħek. Kulħadd imur fil-ktib tal-Proverbi malaj. Il-ktib tal-Proverbi. Grazzi Ġesu. Ktib tal-Proverbi. X'ingħidlek li kelli ngħidlek li inti hemm qawwa u hemm forza li qed tikkontrolla ħajtek. Kif tħossok? Kif tħossok? Li jekk ngħidlek li hemm qawwa li qed tikkontrolla ħajtek. Li qed tikkondizzjonalek ħajtek. Tħossok tajjeb? Għazgulli le, mela isma sew il-lejla, isma għax jadajt, vers 21, Proverbi 18, isma għas, jekk inti tixtieq tara ġid fil-ħajja tiegħek, hawnhekk ħanitkellem kważi din il-liġi, din hija liġi, aħna nixin nagħmel messaġġ darba li aħna għadna taħt il-liġi. Unqajem ruxmata għajnejn u eyebrows u ma li jaraw it-titlu ruxmata jibdaw jirkommentaw qabel ma jkunu samaw il-messaġġ. U għad namela profesija tara fek ħajġri. Aħna maħniex taħt il-liġi ta' Mosè, ma taħna għadhan ħafna liġijiet għadna taħtom ta' waħda li muħad ispiċċaqat, dak li tiżra taħsan, dik liġi. Amen? Għalkemm aħna ma kenniex kontroll fuq li jiena niġi mitwielet, però għandi ħafna kontroll b'mod dirett kif jiena ngħix ħajti u kif ħajti ħatiġi magħxa fuq din id-dinja. Jiena u inti kreaturi spiritwali u ngħixu Jina u inti liktar ħaġa konxja il-bnidem mod ġenerali, mux kristjani biss, manka mux kristjani, il-bnedmin liktar ħaġa konxja li huma tagħha hija xi jmissu, xi jaraw, xi jisimgħu u xi jħossu. Però di ma tirrikjedix spiritualità, imma tirrikjedi spiritualità u maturità li inti tifhem li hemm xi ħaġa li qed tinfluwenza x'tara, xi tħoss, xi tmiss, hemm xi ħaġa li m'intix tara. Se meta inti tibda tgħix u tiddeċiedi tgħix li naħa ngħix, konxju li hemm xi ħaġa qawwa u liġi li qed tikkundizzjona ħafna jekk mhux kollox li jiena nara. Hija liġi spiritwali li inti anke jekk tiġħad il-Kristu xorta ħa taħdem għalik di. Infatti taħdem għal kulħadd. Anke għall-għati taħdem ukoll. Isimgħu għax tajt, bi frott klimu jiġba l-bniedem vers 20, bi klim fommu jaqla xiekol. Imma vers 21, fis-seta tal-ilsien il-mewt u l-ħajja. Fis-seta tal-ilsien il-mewt u l-ħajja. Min jinqeda, min jutulizza dan l-ilsien tajjeb, jikol fruttu. Death and life are in the power of the tongue. And those who love their tongue will receive good fruit of their tongue. Isimgħuni, din huwa prinċipju bibliku titkun spiritwali biex tifhem il-kelma tal-Alla. Titkun actually buled miġdid biex tifhem il-kelma tal-Alla. Number one, tifhem inti meta Alla ħalaq il-bniedem qabel il-waqa. Qabel waqa fid-dnub. Alla ħalaq il-bniedem fi xbija tiegħu. Issien għamiltilkom messaġġ li ħadd minnkom qabel ma twilidtu miġdid minnhom fi xbija tiegħu. Meta qabel ma twilidtu fi ġdid intom kontu fi xbija tommok kontu missiera kontu d-demonju. Meta titwiled miġdid imbagħad tiġi rikkrejat
fi ġbija tiegħu. Imma meta qabel ma twilidna mill-ġdid, jiena u inti, xorta ġod DNA spirituali tagħna, għalkemm konna mifruda minn Alla, xorta kien hemm liġijiet li xorta joperaw għalina. Xorta. Qed jara ħafna drabi kienet jaħdmu kontra dan. Issa meta inti titwiled mill-ġdid, Alla jiswitchjak, switches you on, u jibda jgħalmek bil-kelma tiegħek kif daw il-liġijiet li xorta joperaw, temmen u ma temmen xorta joperaw, tibda titulizzhom għalik. U dik hija x'joħroġ minn fommok. Issa, ma nistax nitkellmu fuq lil-sin biss, ovvjament li kieku li din hija l-unika preach li inti ħadet ma f'ħajtek xorta ħatotlok ħafna. Però inti taf li hawnhekk għandna varjetà ta' buffet u nitkellmu fuq kollox. Qalbek ukoll trid tkun sew għax mill-abbondanza tal-qalb jitkellem il-fom, jiġifieri jekk inti tkun pappagal biss, m'intix ħatara ħafna frott minn din it-tip ta' preach, għax inti tista' tkun perit u tirrepeti sempliċement xi ħaġa li xi ħadd ieħor qal. Bħalma Eva irrepetiġ qal Adam u ma kellix first hand knowledge, kellha second hand knowledge. Tabda xi ħaġa. Għalhekk inti lill-Alla titsir tafu personali. Tkun taf xejn il-mulej personali, mhux għaltek in-nazzija laqas il-pastor, tajjeb li l-pastor qiegħed imma il-pastor ġenwin tal-Alla, għandlek biex inti tmur tfittex u ssir taf il-Alla għalik, mhux hu jafu għalik. Amen? Ir-raġel tal-Alla hu x'inhu semmejlu apostlu, profeta, evangelist, diaknu, Kristjan, xogħolna huwa li nimpentaw in-nies lejn Kristu biex isiru jafu l-Kristu huma personali. Amen? Imma hemm prinċipju fil-Bibja. Il-Bibja tgħidlek li l-kliem huma bħal żerrija. Amen? Mela żerrija taħdem sew għal min hu demonjat. U sew min huwa Talla. Iż-żerrija taħdem sew jekk jiżraħħa għatejhu. U sew jekk jiżraħħa wieħed midluk bl-ispirtu Talla. Għaż-żerrija, il-mument li tiżraħħa tibda tinbed. U tġib il-ħsad skont iż-żerrija li żrajt. U inti tittifhem li kliemek huma żerrija f'ħajtek. U ħafna minn nies qed jgħixu llum dak li żaraw fil-bira. Moħħok hemm għax qabel il-problemi li għandek fiż-żwieġ minħabba żerrija li lilek titfa' mimlija valenu. Qabel saħħtek marlek lura, mhux qed ngħidu bil-fors, imma qabel saħħtek marlek lura għax tant ilek titfa' kliem ta' żerrija ta' valenu, kliem ta' mewt. Min flok kliem ta' ħajja. Qabli saħtek sejra lura fiżikament, jew għandek jew psikoloġikament, jew uliedek illum ma jridux jafu balla, forsi ma tajthomx baċontorin imma l-sienek kemm tfajtilhom żerrija ġo qalbhom illum huma foresta ta' xewk. Tant huwa serju dan il-messaġġ li Ġesu f'Mattew 12 jgħid li inti u jien kulħadd mhux Kristjani biss ħajati rendu kont għal kull kelma firħa li qal f'jum il-ġudizzju. Għandha ġib il-biża' Alla fuqek. Tgħid li mela l-allu bħal, sax nagħmel għax tgħidx kemm għandi tgħidx għamel kemm għad kliem. Lejla bli jkollok l-opportunità li tibda paġna ġdida. Issa, il-bieraħ xi ħadd qalli pastor dita mara li qed tara dal-messaġġ bħalissa fuq YouTube nsejħula li tablinna l-ġbejniet, halleluja. Thank you Jesus. Grazzi mulej. Ġbejniet. Għawċin. U għajtlina inni 66 sena nitkellemek. 66 sena naħseba mot. U issa f'daqqa waħda sibt il-Kristu, sibt il-Vangelu. U kif ħadim bidel? Ismawni moħkom għawġidu tifmuha. Biex number one biex minti ma taqtax qalbek. Meta l-bnidem jitwilet minn ġdid, l-ewwel kambjament li jsir huwa fl-ispirtu. Fil-ġisem għadu ma nbidel assolutament xejn.
Il-moment li titwilet minn ġdid, anka fis-sukka tiegħek għadu ma nbiddel xejn. By the way, this is the brain. Sukka is here. Mela inti ħanurikom stampa, għax in-nies jiftakru bl-istampi. Immaġina jiena vapur tal-gwerra. Xut minnkom vapur tawdex. Xut minnkom vapur tal-merkanzija. U inti sejjer dejjem sejjer f'dan il-vapur. Sejjer dejjem le. F'daw aħda inti kollok bidla f'ħajtek, dal-vapur jinbidel jintaqa' ma' Kristu. L-ebda vapur ma jdur hekk għax jinqasam u jereq. Imma kif il-vapur jintaqa' ma' Kristu, jibda ftit ftit. Ibiddel l-angolu tikka żgħira, tikka. Żgħira, tikka ftit, tikka kull jum proċess ta' żmien twil. Sakemm dal-vapur ibiddel totalment ir-rotta. Meta bniedem jitwieled minn ġdid, l-ispirtu tiegħek huwa perfett għaddis bla deba bla dnu. Għalhekk Alla jista' jammar fik, għax kieku jifqak. Imma il-ġisem tiegħek xorta għadu jwerża u jgħajjat. Il-lejla praise the Lord ġesu jiena tiegħek, u l-lejla mort id-daru ġismek beda jwerża u jgħajjat. Feed me. U inti titallem id-dal-ġisem tal-aqlu ħalqu u tbiddillu d-dieta. Moħħok jew is-suka tiegħek lan is-subconscious tiegħek kif kont tara ċertu affarijiet qabel f'ħajtek, mhux qed titkellem tara t-televiġin ta' ċertu affarijiet ma tibqax tarahom. Imma kif il-fema tiegħek għalhekk il-Bibli tgħidlek li intom ġeddu femitkom jiġifieri kif kontu tifhmuha, tidu tifhmuha differenti issa. Romani kapitlu 12 versu 2. Tidu tifhmuha imma dak jieħu żmien. Għax is-sinti tittiġi letteralment minn lat vel-veru sens tal-kelma i-brainwashjat għax moħħok għandu bżonn ħasla. Jiġifieri your mind truly needs a washing. Mela your spirit got washed by the blood of Jesus. Instantly, but your minds get washed gradually with the word. Mela għandek salvazzjoni instantanja, għandek salvazzjoni gradwali u għandek salvazzjoni gradwali wkoll tal-ġisem imma eventwali. Li darba tal-ġisem ħajġi glorjus. Allura inti il-battalja, il-struggle tiegħek, il-maturità tiegħek hija kemm inti tkun kapaċi titma' lilek innifsek il-kelma Alla u din il-kelma tipprintja fuq is-suket tiegħek, is-suket. Għax l-ispirtu tiegħek tiġi jaqbel malla imma għandek moħħok fin-nofs. U ħafna minna għal-kemm xuħud jajru l-Kristjani li intom brainwashed, aħna ġej minn background ta' brain dead. Dead in sin. Mejtin fid-nubiet. U f'daqqa waħda kellek revival u moħħok u għandu battalja quddiemu li qatt ma kellu qabel, għax qabel kien jikkoopera. Allura int għandek proċess ta' ħajja u iktar ma tqatta' ħin fil-mulej, iktar ma tqatta' ħin fil-kelma u tobdi xem fil-Bibja, għax ħafna javu jikwotawa ma tittejxa biex bitlek. Sewa? U inti tibda tikber u timmatura. Allura inti wieħed mill-affarijiet li l-ewwel ħaġa li Alla jaħtaflek kif titweled minn ġdid ewwel sinek. U speċjalment jekk inti tinnota meta Alla jsejjaħ il-bniedem biex jitwieled minn ġdid. L-ewwel itih il-spirtu għas-salvazzjoni tal-ispirtu tiegħu jitwieled minn ġdid, spirtu ġdid. Ma mbagħad jimliħ bil-Ispirtu Santu biex issa ruħu titfur bil-Ispirtu tal-Alla. Mill-ispirtu tiegħu issa jibda jitkellem lingwi differenti li tkellimna fuqhom. Jibda jaħseb differenti u l-ispirtu tal-Alla ġo fik issa li inti mammet fih, maddas fih,
يقبل مع الكلمة تلا تبدأ تقرأ وانت ما عندك نية يقبلوا يسخ حاجة ما نية يقبلوا لا فريزخوا ما لسه عندك السبيرتو تلا وعندك مخك يريد يقبل مع الكلمة تلا وتيقبلوا allora انت يبدأ التجديد الساتياك التجديد تياك المشية كريستيانة وانت ما تقبعش تتكلم الاستاذ مش apparti اللي ما تقبعش تداي تا لا عشان إيسا كريستيان يك تداي كيف تستا تداي بalla li għammar fik sinjali għadek ma tqajċ miegħu għadek bħal leva qed tibbaża fuq il-knowledge fuq l-għarfien li Alla qal lil ħadd ieħor u inti qed tipprova tikol minnu mhux qegħdin nixxilek imma apart minn hekk mela mhux tidaj imma kif titkellem issa jiena u inti u kull Kristjan naħseb fid-dinja jafa kulħadd jaf lil min int għandek timita il-min innotaw jekk hemm post fejn ħafna Kristjani li l-Kristu ma jimitawx u ma finsina. Fil-ktib ta' Proverbi kapitlu 6, il-Bibja titkellem li hemm 6 dubit li Alla jobot u 7 li abborri. Nofshom huma li għandhom x'jaqsmu mal-lisin. Jabborri li l-sien iġib il-ġlid, il-snien qasqas kontra l-mara, kontra l-raġel ma' kulħadd u kulħadd jaf x'qed isir bejnek u bejn il-mara u r-raġel kulħadd jaf bija. Umbagħad tibda tgħid imma għaliex mhux qed jisma' it-talb tiegħek. Għax Alla jgħidlek jekk inti titratta lil martek ħażin it-talb tiegħek jiswa żero qudiemi. Jekk inti titratta l żewġek ħażin, inti tinsix li dak huwa ibni daqskemm huwa daqskemm int binti. It-talb tiegħek huwa ibblukkjat. Għaliex, u ħafna u żwiġijiet fuq xi jitkellem, fuq xi jiġġieldu. Il-maġġoranza ta' żwiġijiet ma jiġġildux minħabba għax qalbilew qalbetielu ta' kliem. U ħafna bid-drabi jien stessa toqgħod l-żwieġek bil-sinek kontinwament. Inti stessa toqtol il-ġismek bil-sinek kompletament. Allora minflok qed tuża l-frott tal-siġra tal-ħajja, qed tuża l-frott tal-arfin tal-ħażin u t-tajjeb. Fil-sin hemm ħajja u hemm mewt. Morru ġegbu. Xud minnkom ġieli smajtu xi ħaġa simili ta' dan il-messaġġ. Ismawni aħwa. Tkunx ħankellmek ċaru tont. Tkunx balalu. Baħnan għal dannu tiegħek innifsek. Għaxaw min jaħseb li għadaw huwa xi tip ta' għalim ta' New Age. Listen, there is no New Age. It's all old age, but what they did, they just removed Jesus. Allura ma jekk mhux New Age, allura tiegħek il-Kristjaneżmu li titkellem ħin kollu dispreċattiv u negattiv u mewt kontra dak huwa Kristjaneżmu, għax mhux Kristjaneżmu. U żgur ma tinstemax bħal Ġesu. Għax il-Kristjan jinstema' bħal Ġesu. Jitkellem ħajja, jitkellem tama, jitkellem maħabba, jitkellem veritabli maħabba. Minnar ma qatt ma kellu problema Alla jkun sew verità u jkun maħabba tnejlu ma. U laqqas għandu jkollu problema jien. Allura inti ħajtek tibda tinbidel meta inti l-sinek jaħtafulek l-Ispirtu Santu. ġaqbu 3 isma' għadi. Vers, issa da ġaqbu hu Ġesu minn Giuseppi, mux minn Alla l-Missier tal-Etern. Imma trabba fl-istess dar li Ġesu trabba fija. Aħna l-koll nizbaljaw. Xini? Ġaqbu koll jizbalja li tala fid-dar li trabba li ben talla fija. U ta' sikwit, ma tinsiex li ġaqbu ma kellux Ispirtu Santu sa' kem, twilet minn ġidu kollu. Jekk xi ħadd ma jizbaljax f'dak li jgħid, dan ikun perfett, matur, kapaċi jirażżan ġismu kollu. X'inhi di? Kapaċi jikkontrolla ġismu kollu. Kapaċi jirażżan, jikkontrolla, jiddomina ġismek. Xuħut minnkom, ġismek jidik ħafna trabil. Imma ħafna mid-drabi, għax inti qed tirrakkontalha ħafna stejjer. U ġismek ħajġa xi fuq dak qed tirrakkontala.
Għaxin ma nixxax nirreżisti. Inti bħajtek, mbagħad toqgħod irqiċċa sali x'waqgħid. X'qed titimgħu ġismek? Mewt. Għaxina ma nistax nara pasta, għaxin ma nistax nara pasta, ma nistax nara biċċa kejk. Issa lejla l-kejk kollu, warada bdew minn da. Għala li. Għala li. Ma nistax nara biċċa kejk. U passaġ ħanamel kif ħanonqos. Għaliex ma nibdewx minn il-sienek. Għax inti kull minn flok il-ġismek tgħidlu ġisem, l-ispirtu tal-la jikkontrolla għaw, u dik il-pasta u dik il-kejk u dik il-kannol u dik il-pastizza u dik il-pizza mhix ħadd ikkontrolla l-ħajti. Jien għandi ħajja sabiħa fi Kristu m'għandix għalfejn ħossni miżeru għax mhux ħanħu pastizza u biċċa pasta u biċċa kannol. Mamma mia ċertu nies jekk tgħidilhom tikolx kannol jew pasta jew whatever. Issa jiena nħobb nikol kannol, pasta u whatever. Imma faċli għalik għax inti rqiq. Ismani ħanilkom ħaġa. Ħalli nkun grazzjuż, naf li hawn min għandu challenge f'dil area, imma inti taħseb li m'għandix challenge f'xi area oħra. Qatt ma ħadd u ma ntqajt ma ħadd qatt ma ntaqamat fid-dinja li m'għandhomx xi challenge f'xi area. Imma it doesn't matter ma tagħmel ebda differenza li Mary għandek il-challenge fiha, jekk inti l-ħin kollu titbaħħa li kelli għandha bżonn li trid tiekol. Inti bil-kontra, il-ġisem tittoqtlu, tħallih bil-ġuħ u titfa' l-ħajja talla fih. Mela kontinwament tiżra żerrja biex hu jispiċċa jibbilek. Kemm hawn min jgħid Kristjani daw, għax jiena dak mhux ħankellmu iktar, ma rridx naf bih. Jekk inti taqgħod titkellem hekk, xi tmaħħa dik is-sitwazzjoni? Qed titmaħħa mewt. Tgħid li pastor jiena provide ma m'għandix xi sa naftit int met, inti mejta, jekk għadek ħaj, għadek ma waslitx, għadek ma wasalx. Jiġifieri, din mhix xi ħaġa xi ħaġa xi teorija taqbadha f'ġibha u wara ġimgħa ma rajtx dak li inti iddikjarajt u professajt il-kelma talla fuq ħajdek għax għadek ma rajtx daqshekk allura se nieqafu naqta' qalbi. Tinsiex, ilek dak il-ġisem titkellem hekk 50 sena, 40 sena, 20 sena. Issa għax ilek naqqa xarek lek xhur fil-mulej, issa tiġibhom bi kbar minn għalik li ħadd biddel ir-rotta da dan il-vapur. F'ħakkadaj. Hemm proċess ta' maturità. Hemm proċess ta' maturità. Għalhekk ħafna Kristjani di l-kelma tal-fidi ma taħdimx, dak għax inti għadek ma fimx. U tikkritika dak li ma tifhimx laqqas għandek qatraħ fuq. Il-kelma tal-fidi hija l-ħajja tal-fidi, mhux it-teorija tal-fidi. Għax smajt point 1, point 2, point 3. U inti ġibta zira u xorta waħda. Hija ħajja, kemm għandek ħajja? Sa tul ħajti, sa kemm Alla jsejħli, wara ħajja twila mimlija barkit u wena u ġid. Ħankompli niddikjara ħajja. Ħajja. Ftakru, ix-xitan m'għandu xejn tiegħu. Ix-xitan li għamel qabad affarijiet li huma fil-prinċipji tas-salta talla għawwiġhom neħħal Ġesu minn nofs, ħalli ma jħuġ il-glorja u duħu l-glorja int poġġa lilek fin-nofs. Amen? Meta ħan inbidel passer, meta tbiddel il-sinek. Imma inni niddikjara, tiddikjara bħal pappagal, jew temmem minn qalbek u tistqar minn fommok. Għaxa għasek inti d-dikjerat li Ġesu Kristu il-mulej bħal pappagal xorta nsejjer l-infej. Xini? Kif ġifiri jekk jiena ngħid Ġesu Kristu huwa l-mulej u ma temminix f'qalbek xorta nsejjer l-infej. Pappagallizmu kulħadd jaf jagħmlu. Morru Romani kapitlu 10 qabel ma morru għan San Ġagbu, morru San Pawlu l-ewwel. Romani 10, qed tieħdu pjaċi? Romani 10, isma' minn vers 8, anzi minn vers 6. Alleluja. Grazzi Ġesu. Hemm affarijiet
li jiena iddikjarajt rajthom f'ħakkatajn. Anke intom, l-ewwel waħda u l-ikbar waħda tissejjaħ salvazzjoni. Dnubieti maħfura kienu maħfura ħakkatajn ma ħax sena Alla jaħfirhom li. Dak il-ħin ġejt maħfur. Dak il-ħin twilet minn ġdid. Dak il-ħin ismi ġie miktub fil-kiteb tal-ħajja. Dak il-ħin. Hemm fejqan fejn jiena ġieli rajt nies ifiqu f'ħakkatajn. Hemm affarijiet li f'ħajti rajthom jieħdu żmien. Kien hemm staġun, xahar, sena. Tiftakru l-istorja tal-Falula? Nsejtu għal-Falula? Sena nitkellem. Il-Bibja bil-Malti ngħidu nitkellmu mal-Falula ma tantx iddur. Imma speak to, mhux speak with, speak to. Amen? Nitkellem lil-Falula. Nikmanda lil-Falula. X'għamil? Dik il-Falula li darbak telat li ħdej għajnejja u kulħadd beda jgħidlimu l-isptar ħajaqraħ u ilek, and no way. U ovvjament dejt nuża dan il-prinċipju tal-Bibja li jiena nitkellem ħajja. U nikmanda l-montanja, jekk jiena nista' nitfa' montanja fil-baħar fil-ċa Falula, żgur ma x'ħadod li daqshekk jgħidmi. Amen. Amen. U għamilt sena kważi. Ngħid li del-Falula, int nixfa, int meqluwa, int m'għandek dritt tibqa' hemm. Sakemm darba minnhom wara sena ngħidha fil-mera. Dil-Falula ma lqiet, spariċit ma rajtix iktar. Amen. Hemm affarijiet li meta inti titlob tarhom f'ħakkatajn. Imma allura dak li ma tarax f'ħakkatajn xiġri. Timxi bil-fidi. Billi il-fidi vera tinsab f'żewġ postijiet, fil-qalb u fil-fom. Jekk inti tgħidlina nemmen mod u mbagħad il-ħin kollu minn fommok tiddikjara l-kontra, ma temmen assolutament ġejjin, tkun minti pappagal. Għax il-fidi titkellem biss dak li temmen. X'għandek? Pastors, leaders, kristjani ta' kull għamla, ta' kull tipo, ta' kull livell, jgħidu jiena nemmen il-Bibja, imma jitkellmu paċi dan. Ma martom, ma żwieġhom, ma l-boss, ma l-ħbieb, ma l-aħwa fil-ħajja, kull jum fuqhom infushom. Nisimgħu xi tgħid, Rumani 10. Fuq il-ġustizzja li tiġi mill-liġi, Mose, vers 5, tajtek, kitab il-bnidem jħarisa, min jħarisa, il-bnidem li jħarisa jgħix bija. Ismaw vers 6 sa, issa-ħna qegħdin taħt liġi oħra, taħt liġi tal-ħajja. Taħt liġi tal-ħajja, kulħadd jgħid jiena hija taħt il-liġi tal-ħajja. Mela jekk hija liġi, moħħkom hawn. Għax jekk liġi tfisser taħdem dejjem. Hemm il-liġi tal-gravità, temmen u ma temmenx fiha xorta taħdem. Jekk liġi taħdem dejjem. U jew ħadd tagħmilha taħdem għalik, jew ħadd tagħmilha taħdem kontra tiegħek. Allura ma nistax nitkellem. Skonċ ħad titkellem? Kemm il-darba ħaddum titkellem fuqha? Ħafna mid-drabi Ġesu, pereżempju naraw Mark 11, Ġesu jgħidlek għajt lill-muntanja. Mhux oqgħod irrakkonta l-istejjer fuq il-muntanja. Inti ġinti tagħmel tikkmanda u titkellem lill-muntanja biex inqala, jew toqgħod tirrakkonta ma' kulħadd muntanja kbira għandek. Umbagħad qed tiċċassax il-muntanja dejjem tidher ikbar. Mhux vera, inti bħal kif taħdem kamera, taf kif taħdem kamera ta' tratati, dak li tiffoka fuqu jiżviluppa. Iffoka fuq x'qal Alla, ħajibda jiżviluppa. Għax hawn ħafna Kristjani sottosviluppati. Ara ġeja il-ġustizzja, għazmawa, li tiġi mill-fidi. Xi tfisser mill-ġustizzja li tiġi mill-fidi? Jiġifieri, il-ħajja kif tgħix sewwa
There is a type of life. It's called the just life, the righteous life, right way of life. Kif topra din il-right way of life? Il-ħajja ġusta. Tajt f'qalbek. Min se jitla fis-sema? Jiġifieri biex jinizzel il-Kristu anqas. Min se jinizzel fil-qiegħ? Jiġifieri biex iġib il-Kristu mill-inwiet. Imma xi tgħid l-Iskrittura l-kelma qiegħda ħdejk f'ommok u f'qalbek. Din hija mela the right way of life qiegħda f'qalbek u qiegħda f'ommok. Jiġifieri l-kelma tal-fidi li aħna nxandru. Ħanerġa' naqralkom 6. Mela dwar il-ġustizzja li tiġi mill-fidi tgħid hekk. Dwar il-ġustizzja li tiġi mill-fidi tgħid. The righteousness that comes by faith speaks. Get it. Ħanerġa' naqraħilkom bl-Ingliż, ha. Verse 6. But the righteousness of faith speaks. The right way of faith living says something. Did you get that? The righteous life in Christ for a Christian says something. The faith that comes through the righteousness in Christ speaks. Yes, more reverse this Asha. Verse 9. Għax jekk inti stqar b'fommok Ġesu l-mulej u temmen b'qalbek, inti tiġi ġust. Kemm minnkom temnu f'qalbek, temmen f'qalbek li Ġesu Kristu huwa il-mulej. Ġieli ddikjarajta minn fommok mhux bħal pappagall. Tinsix li aħna ngħixu f'pajjiż nisrani li ċertu affarijiet jiena kontinni ngħidhom żmien imma bħal pappagallizmu. Qatt ma sar revelazzjoni f'ħajti. Għalhekk ħajti kont ngħix immur il-qudies b'kull rispett, mhux ħawwaħħal fil-qudies, imma kont immur il-qudies imma xorta rrid ngħix bħad-dinja. Għax ħajti ma kien hemmx bidla fiha, għax kien biss pappagallizmu. Allura inti tista' tgħid Ġesu Kristu l-mulej bħal pappagall u ma jkun hemm l-ebda qatra frott f'ħajtek. Għalhekk is-saltna tal-Knisja Ġesu benija fuq revelazzjoni, mhux fuq informazzjoni. Batta din. Ġesu qal jiena nibni l-Knisja tiegħi fuq din. Xiex? Ir-revelazzjoni. Minnu Ġesu. Once li taqbad ir-revelazzjoni ta' minnu Ġesu, ħajtek tiġi ġusta quddiem Alla. Mbagħad ma tistax għax Alla ġo fik ma jħallikx jitkellem kif trid. Amen. Amen. Għax jekk inti stqar b'fommok Ġesu l-mulej u temmen b'qalbek li Alla qajmu mill-imwiet int is-salva. Meta? Meta temmen u tistqar. Imma b'revelazzjoni mhux bħal pappagall. Di importanti tkun tafa inti bħala Nisrani Kristjan, għax aħna qegħdin f'kultura li jiena nemmen falla l-missilli jista' kollox ħala sema Lord. Prosit, tajjeb, wonderful. Il-kredu huwa talba bomba. Ma kemm jgħiduha b'revelazzjoni. Tidnejdukom xi ħaġa li qatt ma smajtu l-ebda preacher jgħidha f'Malta llum. Jekk Kattolku jgħid il-kredu b'revelazzjoni isalva. Imma jekk jgħidha b'revelazzjoni ma jibqa' jitlob l-ebda patrun, l-ebda qaddisa u l-ebda konċili jekk jgħid il-kredu b'revelazzjoni. Mela x'għandna? Għandna knejjes kattolċi, protestanti, ortodossi, inkluż evangeliċi, li għandhom ħafna informazzjoni imma huma ħajja defeated. Mhux rebbieħa fi Kristu.
Amen. Wieħed jemmen f'qalbu. Morru fi ktib ta' Ġagbu s-serġa. Araw Ġagbu. Qed tieħdu pjaċir. Qed taqbada di. Ħadd tagħmel għażla konxja f'ħajtek li millum il-qudiem minn fommok isir funtana ta' ħajja għalik, għall-ulidek, għal-xogħol tiegħek, għal-flusek. Dal-post, taf biex ġibniħ, la bil-euro, zaqqad bil-dollars, bil-fidi l-istqarrejt. Il-karozza bil-fidi l-istqarrejt. Il-Bible kollox imħallas totali kompletament bil-fidi l-istqarrejt. Kem passer tisqarra? Kem teħx? Għax il-bnem ġust jiex bil-fidi, mux jgħid kalma wahda tal-fidi, mbagħad il-komplement huwa banalizmu u ħmerijiet. Amen. Vers 2. Aħna l-koll nisbaljaw u ta' sikwit, jekk xi ħadd ma jisbaljax dak li jgħid, dan ikun perfett, matur, kapaċi jrażżan ġismu kollu. Hemm marda li qed tattakkalek ġismek. Ikmandat inqala fis-sem Ġesu Kristu. U jekk ma tħassejt xejn, inti ma jfissirx li ma nbidel xejn fir-realm spiritwali. Ħantikom eżempju. Mela mill-lat naturali, għax inti fin-naturali u fil-spiritwal ħafna l-affarijiet jaħdmu ħafna parallel l-istess. Inti llum tiżra żerrija. Kemm hawn minnkom illum żartu żerrija u l-għada mortu tfittxu l-frott fuqha. Għax jekk għamilt hekk, inti mtektek jew imtektka. Imma ħafna Kristjani jisimgħu messaġġ bħal dawn. Pastor ipprovajt ma rajt xejn. Meta bdejt tgħid titkellem il-kelma tal-fidi. Il-ġimgħa l-oħra smajtu fuq il-YouTube. Għad baqalek qalbiti. Għad baqalek dik iż-żerrija għadha tinqasam ftit. Wara ftit jiem tibda trabbi żgħir. U imma taħdem qed topera imma dak ma tara xejn għax inti ma tibdex tara sakemm ma tibdex taqsam minn bagħad il-fuq. L-ewwel tibda taqsam l-isfel. U l-ewwel ma tagħmel hija l-kelma talla tibda lilek bidlek minn ġewwa. Mbagħad meta tikber il-kelma talla iż-żerrija tal-fidi fik, mbagħad tibda topra minn barra biex dan l-sin ġor frott li lilek ħamelek ħafna ġid u ta' madwarek. Alleluja! Amen! Anka, per eżempju, taf li ngħidajquni, issa tibżax sa mhux ħanħu għalijek xi ħadd jiġi jgħidli għax aħna tantaw dlamu taw l-aħħar ta' żminijiet u mamma mija. Listen, jiena nuhu pjaċir fid-dlam. Għaliex taħseb li Alla poġġik biex kun dawl? Biex kun fid-dawl? Hu opportunità. Take opportunity mis-sitwazzjoni li qegħdin fiha. U iddi! Halleluja! Amen. Thank you, Jesus. Aħna l-koll nisba' mela, vers 3. Aħna nqedu l-ġim fħal iż-żwiemel biex naħkmuhom. Min fejn taħkmu żwiemel? Min ħalqu. U bih immexxu ġismhom kollu. Ħarsu wkoll il-bastimenti. Għad li jkunu kbar u jimxu mal-irjieħ qawwija naqra ta' tmun idawwarhom fejn irid it-tmunir. Daqsxejn ta' tmun. Ġewwa ibħra kbar. Jiena u inti qegħdin ġewwa baħar kbir. Isimgħuni moħħkom hawn. Jekk inti taqbad il-prinċipju li inti tittimet tal-Kristu anke kif titkellem, ma tgħidx kelma vojt oħra f'ħajtek. Laqqas fuq innifsek. U laqqas fuq Malta. Ma l-ħażin mhux ħanejlu tajjeb ta'. Imma meta nara l-ħażin nirrilisja l-ħajja talla. Amen. Ekku kol il-sin huwa biċċa ċkejkna fil-ġisem, imma jista' jiftaħar li jagħmel ħwejjeġ kbar. Nagħmlu ħwejjeġ kbar bil-sin.
Ara ftit nar jista' jqabbadlek foresta sħiħa. U l-sin, jekk inti tara profetikament dal-passaġġ, foresta tfisser popli. Għax siġar hija parallel spirituali għal persuna. Mela aħna jgħixu f'foresta ġewwa Malta. Forsi għandna ġungla wkoll. Imma jekk inti l-sin tużaħ tajjeb, tista' tqabbad din il-ġungla bin-nar tal-Ispirtu Santu. U l-sin huwa nar huwa dinja ta' ħażen fost il-membri ta' ġisimna. Iniġġes il-ġisem kollu u jkebbes il-ritmu tal-ħajja. Inta tinnota kif inti ħajtek hija bbażata, influenzata b'mod dirett kontinwament minn il-sienek. Ara l-mami tista' tgħidlek li trid, id-dadi jista' jgħidlek li trid, il-professur jista' jgħidlek li trid, it-tabib jista' jgħidlek li trid. Ħajsir dak li jgħid il-sienek. Għalhekk Ġesu jgħidlek dak li int tajt, mhux dak li d-nannu jew it-sija jew il-kuġina jew il-papa jew ir-raġel jew il-mara, jekk inti taqbad ħadd ma jista' jgħid xejn fuqek u kull ħaġa li ħadd ieħor jgħid fuqek mhix ħataħdem għax hemm xtejt int. U jekk inti tirrilisja l-kelma talla minn fommok, dak li tgħid int ħajseħħ, mhux dak li tgħid il-Prim Ministru jew l-Oppożizzjoni jew id-demonju. Min jaf kemm jgħidu affarijiet fuqi. Taf kemm minnhom ħajseħħ? Zero! Għax jien imbierek mażul midluk, imbierek minn fuq s'isfel minn rasa l-ponta ta' saqajja, il-kontra spiritu ġisem u ruħ. Halleluja, jien għandi moħħ Kristu, dan il-ġisem huwa tempju tal-Ispirtu Santu u ma saqsejx għall-opinjoni tiegħek x'taħseb fuqha, xejn Alla ngħid. Mela. Amen. Issa jekk inti toqgħod tgħid jiena ħmiġ tal-art. Għaxina xej ma jġini tajjeb. Ara ma tmux tiġi qoddimi titċassa li għetlafajt id-immarru l-ħazin. Razzan il-sinek. Aqbat l-sinek u għamlu Kristjan. Amen. L-sin huwa nar huwa dinja ta' ħażen fost il-membri ta' ġisimna mniġġes il-ġisem kollu. 100% ħanejdlek. Għaw ħafna l-mar tagħhom ġej minħabba l-sinhom stess. Kemm ħajdum jgħidek Alla inti imbirek, inti imbirka, xejn ma jista' jisħtek, xejn ma jista' jirnexxi kontra tiegħek, imma x'paster għax Alla jekk dak fuqi. Għandek Bibja sħiħa xejn Alla fuqek. U għax baħna nqallek xi ħaġa li hija negattiva, inti kemm int. Għax għal il-raġelek għalli xejlek Alla. Għax il-tiċelek għalli xejlek il-mulej. Għax il-Prim Ministru għal xejl Ġesu Kristu r-re tar-rejiet. Dak ħajseħħu jsir. Amen. Kull kelma moħkom għaw. Kull kelma li toħroġ minn fomm Alla u li toħroġ minn fommok hija mimlija balla. Aqbada di. Every word of God is impregnated with God. And it produces God. U għal-merti fem jifem, u ma merti fem kompli palla fil-voj. Xiko nies jgħasra fuq il-Facebook jgħidu li għax ma respondix, Pastor Gordon. Xidin impozi, jekk inti għandek moħħu ta' karawetta, xħanajlek iktar? U ma trix tifhem, jiena mhux għal argument m'għandix nambihom, għandi ħin tiegħi prezzjuż u plus inħobb li l-nifsi. Xorru gaza, ħobb il-larek bħalma tħobb il-lek il-nifsek. Amen. Kull xorta ta' bejjem u għasafar, kull xorta ta' bejjem li jitkaxkru mal-art, taħu dawn kienu li huma mansati bil-bnedmin. Iżda ħadd m'għandu l-ħila jimmansa l-sin, kollu deni u blakwit. Mim li valenu li jġib il-mewt, smajtu minn fejn ġej għal-mewt u l-mart. Għax pastor xamat għamilli saħta, għax il-raġal għamilli saħta, għax il-mara għamilli li saħta, għax il-tsija għamilli li saħta, għax dik tis-saħħar għamilli li saħta. Inti taf kam il-barka hemm miktuba fuqek.
li Alla birek ħadd ma jista' jisħtu jgħid il-mulej tal-eżerċiti. Tiddejlek meta ħad inseħħet, meta inti taqbel ma dak li qal id-demonju hemmhekk ħad inseħħet. Jekk itsiju qallek il-misħuta mela int qbilt magħha ħadd inħeseħet. Għax fejn tnejn jaqblu isir. U dawk it-tnejn jirdu bil-forsi wieħed minnhom tkun inti. Mhux tnejn barranin ta' jaqblu li jsir fuqi, m'għandhom laqqas ċans. Imma jekk xi ħadd jgħid xi ħaġa u jiena naqbel, ħassieħ għax jiena issa tajta il-go ahead. Meta inti tgħid jiena nemmen taf x'inti tajt inti. Meta tgħid jiena nemmen taf x'inti tajt inti. Qed ngħid jiena naqbel ma li Alla qal. Imma minflok ħafna jgħidu jiena naqbel ma li Alla qal, jgħidu jiena naqbel ma li qal it-sija, qal ir-raġel, qalet il-mami. Allura jiena għalhekk ma jisax jiena xi għalhekk għax inti taqbel ma dak li qal. Kemm hawn nies jipprova jisħtuk u anke llejla stess, u għada, u bidada u l-ġimgħa d-dieħla u ħafna jipprovaw jisħtuk. Imma jekk inti tqum kull filgħodu tgħid grazzi mulej ta' din il-barka, grazzi tal-ħajja ġdida, grazzi imbirek lilek qaddis imbirek ruħ tiegħi, il-mulej u Alla tiegħi, is-Salvatur tiegħi. Halleluja! Grazzi lina imbirek jien ir-ras u mhux id-demb, jien sejr il fuq u mhux l-isfel, jien imbirek u dak kollu li mittedejja fuq u imbirek. Halleluja! U l-ebda saħta, l-ebda mamul, l-ebda witchcraft, l-ebda divinazzjoni, l-ebda black magic, white magic, purple magic, it doesn't matter, miħa taħdem kontra tiegħi għax jien midluk bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u l-kelma tal-Alla. Halleluja! Inti min taħseb li jien? Ġbajt ngħidlek ma naħsibx, konvint. Jien dak li Alla jgħid li jien. Jien kapaċi dak li Alla jgħid li jien kapaċi. Jien għandi dak li Alla jgħid li jien għandi. La xejn intu laqas jidillek intu laqas opinjoni tiegħek. Tajt għalija huwa totalment irrelevanti tista' ma teżistix. I'm under a mission from heaven. U dak li ma qallek xi nannuzzi u l-kuġina u r-raġel mara qabli instess qed tgħidu. Ħaj, ħa nispiċċaw bil-famuż Mark 11. Ara xejn il-mulej. Morru u modu għadi, għax din hija konferenza waħda. Mark 11 konferenza waħda. Imma titaqbada b'revelazzjoni ta' għax iva smajt messaġġ fuq u da. X'messaġġ da jrid isir id-DNA tiegħek. Amen. Ismawa. Vers 20. Filgħodu kien jagħmilha. Vers 22. Ġesu ġimgħu qalilhom hemm nifalla. Tassew ngħidilkom jiġifieri isma' sew din hija l-verità. Li jekk xi ħadd jgħid lil din il-money, mela m'għandekx għalfejn tkun xi ħaġa speċjali, just xi ħadd. Int xi ħadd, that's it, biżejjed. Jekk xi ħadd jgħid lil din il-muntanja mhux ġast felula, muntanja. Mhux ġast uġieħ ta' ras, mhux ġast virus, muntanja. Ġifieri anke jekk tidher totalment impossibbli u kbar minnek, imma jekk inti taqbad dal-prinċipju dik il-muntanja ħajkollha tmil. Tassew ngħidilkom li jekk xi ħadd jgħid lil din il-muntanja intrefa u nxteħet il-baħar bla ma joqgħod jitħasseb jiddubita f'qalbu, għalhekk importanti li temmen f'qalbek, imma jemmen mela mhux pappagallizmu biss temmen f'qalbek. Imma jemmen li dak kollu li jgħid ser isirlu żgur. Għalhekk ngħidilkom kull ma tidolbu fit-talb tagħkom emmnu li tkunu ġaqlajtuh u jingħatalkom. Amen. Lejla, xut minnkom, għandkom lista sħiħa ta' dnubit li għamiltu qudiem Alla qed jistennikom tmorru qudiem Alla tagħtu rendu konta għalihom dak il-klim fil-vojt li għedtu anke fuq innifsek. Għas fuq innifsek ma għandek id-dritt titkellem hekk. Għax int min tixtieq innifsek. Jien m'għandix dritt ngħid affarijiet negattivi jew imorru kontra l-kelma tal-laqqas fuq innifsi. Għax jien min ixtieq innifsi.
jiena qiegħataw bi pjan minn Alla. Jien bi pjan divin tal-Alla. Jien min nafx kombinazzjoni. Apparti Alla batni mill-Amerika, imma Alla batni fid-dinja apposta. U l-pjan tal-Alla ħawetta u l-ebda pjan ieħor taħat iktar. Fissem Ġesu Kristu. Amen. U dak li batni u dak li beda minni huwa fidil biex ilesti sal-kompletezza sal-aħħar. Dak li batni biex inwaddar. U xej uħat ma ħajwaqqafni. La l-mewt, la l-anġli, la l-qaddisin, la l-patriarki, la d-demoni. Xej ma ħajwaqqafni. Jien nista' waqqafni. Iċ-ċavetta fidejja ħadd iktar. U fil-sinek. F'qalbek u fil-sinek. Kulħadd hum bil-wifa. Amen? Tkellem ħajja. Kulħadd jgħid it-talba warajja, poġġi jdek fuq qalbek issa stess. Għal dawk li intom qed taraw mit-televiżjoni, mill-YouTube, bil-Facebook, jgħid it-talba warajja minn qalbek. Minn qalbek. Irrifletti fuq x'fejn żbaljajt bi kliemek stess. Jekk xi ħadd qal xi ħaġa kontra tiegħek li taħseb li forsi għax seħħtuk x'qalu, taqbilx magħha f'istop ikkanċella. Kemm hawn Kristjani jiġu jitolbuni snin wara snin imma tgħid għandi saħħta. Imma tgħid għandi saħħta, kważi naħseb jridu s-saħħta. Naħseb jridu jiklejm jew xi ħanidhom iva ta' naħseb għandek waħda, naħseb mhux waħda, naħseb turruna għandek. Inti ilek tiġi hawn snin għad għadek taħseb jekk għandek saħħta. Injoranza turrun iva li hija saħħta. Le m'għandix saħħta. U jekk hemm kissera. Kif? Blaġeb u t-teftif. Tidnejlkom ħaġa. Kollha kemm intom misħutin mingħajr Kristu. Kont taf? Ma kellekx għalfejn tmur tas-saħħara u l-ebda saħħar għax mingħajr Kristu kollu kontu misħutin. Imma moment twilidtu minn ġdid. Ġejtu imberki. U anke kien hemm xi saħħta t'opera ekstra mal-pakkett. Jekk kien veru hemm minn xejn Kristu waqgħet. Imma jekk inti moħħok fis-saħħta u qed tiffokka fuq is-saħħta, is-saħħta ħad tispiċċa tiżviluppa f'ħajtek. Batta Cicciobello u Cicciabella. Learn, grow, mature, aqbad il-sinek u ibda żgħar biex tagħmel frott tal-ħajja. Kulħadd jgħid warajja. Missi Qadis, grazzi tal-kelma qaddisa, glorjuża, potenti, kreattiva f'ħajti li għadni kif smajt. Grazzi li inti tallimni kif nista' nimmatura u ma nċedi għall-ebda skema, għall-ebda pjan tad-demonju. Jien ta' Ġesu Kristu. Kolni kemm jien xejn minni u xejn fija ma hemm tad-demonju. Għax jien kolni kemm jien ta' Ġesu. Fl-ispirtu, fir-ruħ u fil-ġisem. Mulej, illum qed naraf li ħafna drabi ma żgħidx dan l-sin li jintajtni biex imbirkek nagħti glorja u nfaħrek. Għalhekk mulej, illum qed naraf li nżbaljajt f'din l-erja ħafna drabi. Aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek u aħsel kliem negattiv, dispreċċattiv, ta' mewt, ta' mart, ta' saħtiet, ta' dubju, ta' biżżat li qatt jinstqarrejt fuq ħajti. M'hemm bżonn niftakarhom kollha għax int kollha taf li huma. U nindem minnhom kollha. U aħsil l-ispirtu tiegħi, ir-ruħ tiegħi bid-dem prezzjuż tiegħek
biex dan il-fom li inti tajtni tant potenti u qawwi minnu toħroġ ħajja, xmara ta' ħajja, kliem ta' ħajja, futur ta' ħajja. Illum niddikjara li kull saħta li ġiet mistqarra kontra ħajti, inkluż minn innifsi, millum stess, anzi minn issa stess, inkissira u nġiba fix-xejn bil-qawwa tad-dem ta' Ġesu, bil-qawwa tal-mħabba tiegħek, bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, bil-qawwa tal-kelma ħajja li hija bħax-xabla li taqta' minn żewġ ixfar. Illum jien meħlusa u meħlus minn kull saħta, minn kull mart, minn kull depression, minn kull problema jien meħlus għax int abba missier issejjaħ li imbirek, imbirka, maħbub, maħbuba, iffavorit minnek, immarkat bil-barkit tiegħek, potenzjal li nagħmel differenza f'din il-ħajja. Mule qaddis, illum jinnażel il-ħajja, illum jinnażel il-barka u millum il-qudiem nemmen il-kelma tiegħek u minn fommi joħroġ biss kliem ta' ħajja, kliem ta' fejqan, kliem ta' tama, kliem ta' barkiet. Dan huwa il-wir tiegħi f'isem Ġesu Kristu. Millum il-qudiem jiena vittorjuż. Id-destin tiegħi huwa vittorja għal glorja tiegħek missier. F'isem Ġesu ta' Nazaret. Halleluja! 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 Jesus! Shout hallelujah! Hallelujah! Come on, iddikjaraw barkit fuqkom infuxkom issa stess. Iddikjara l-kelma tal-Alla issa stess. Halleluja, iddikjara minn Alla jgħaj klient. Iddikjara dak li Kristu jgħaj klient. Iddikjara dak li l-kelma tal-Alla taj klienti għandek. Iddikjara dak li Alla għal jien kapaċi tagħmel bil-bess tal-qawwa tiegħu. Halleluja. Grazzi Ġesu. Ma nafx hekk hawn xi ħadd illejla jixija taħajtu lil Ġesu għall-ewwel darba. Għaw xaħat il-lejla. Kint il-lejla qiegħed fuq Facebook, jew YouTube u televizjoni. U qed tara dal-messaġġ mingħajr Ġesu da mhux għalik. Mingħajr Ġesu laqas għandek għalfejn xi ħadd jisħtek. Mingħajr Ġesu int mitwieled bħal kulħadd fid-dinja da mhux inbit misħud. Maqtuħ minn Alla. Ma l-lejla jekk tara fil-Ġesu Kristu bħala l-mulej li bentalla l-ħajja s-situ Salvator tiegħek il-lejla twieled minn ġdid u tibda l-ħajja li Alla għandu għalik. Għajda talba minn qalbek u minn fommok. Kulħadd jgħidha miegħi. Għajdu missier, jiena nemmen b'qalbi kollha. U minn fommi niddikjara li Ġesu Kristu huwa li bentalla l-ħaj, mitalija fuq is-salib ġar il-mart kollu tiegħi, kull saħta li kelli, kull dnub li kelli, ġarru u bata għalih kollu biex jien niġi meħlus minn kull saħta, minn kull marda, minn kull dnub u ngħix ħajja meħlusa u libera fi Kristu Ġesu Sidi. Nagħti lilek mulej glorja u tifħir. U nirringrazzjak millum il-qudiem ħanħares sew x'joħroġ minn fommi. Ħajja u barkiet, fejqan u tama għal glorja tiegħek missier. F'isem Ġesu, illum jien ta' Ġesu Kristu, salvat, maħsul bid-dem ta' Kristu, mimli bil-Ispiritu Santu, ismi għadu kif ġie miktub fil-ktib tal-ħajja. Nagħti lek mulej glorja u tifħir. Għax dan mhux permezz tal-mertu tiegħi, ma mertu tiegħek u bil-grazza tiegħek. Użani millum il-qudiem f'isem Ġesu Kristu. Jekk inti għaddek it-talba llum għall-ewwel darba, number 1 twilit minn ġdid. Number 1 issa stess ġejt salvat. Number 1 issa stess ġejt maħfur minn kull dnub. Number 1 issa stess inti tissejjaħ iben u bint Alla l-ħaj. Number 1 issa stess li kieku kellek tmut Alla ħares qatt tinstab fil-preżenza talla fil-ġenna. Però issa kompli ikber biex tbalek ħajja qudiemek. Ibda qra l-Bibja. Kull jum iqaf mill-iskużi. Xidan għandu pjana l-ħajtek, jew ħatwettaq dak li xidan għandu għalik, jew ħatwettaq dak li Kristu għandek għalik. L-għażla fidejk. Ibdejja River of Love, kull nar ta' 4 u nar ta' 6 fis-7 ta' filgħaxija u l-ħadd fil-għodu fl-10.
u faħħar imulej jirringrazzjak. Tkellem jew xandru. Ejt il-xaħat illum madwarek l-lum inti ta' Ġesu Kristu. Halleluja. Narakom aħwa, il-paċi magħkom. God bless you. Halleluja. Grazzi mulej. Il-paċi magħkom.